fuq il-baħar. Kull ġurnata ngħidu storja ġdida. Dan kien kliem Charlo D'Amato, sajjid prim, iżda l dan l-istaġun partikolari sajjid tal-lampuki. U ilu jistat għal dawn l-aħħar 20 sena u spjegalna li kull staġun jattira leħ ħuta differenti. Iżda hu waqt kull staġun jittanta xortih fuq il-mewġ Malti. Dejjem nimxu mal-istaġuni. Aħna dejjem tibdat mit-ton biex jispat, lampuki, dejjem nimxi skont l-istaġun. U għallilna kif irnexxielu jipprepara ruħu għal dan l-istaġun tal-lampuki. Għamilna ġematej ta' preparamenti bħalissa ġed isħana kollha, kulħadd ma jiflaħx ġifieri jiċċaqlaq bħalma tafu. Nippruvaw li jalla jkun staġun tajjeb għal kulħadd. Saqsejni ħalli ma raġuni għażel li jaħdem dan ix-xogħol. Sajjid issir sajjid, naħseb li tkun ġo fejk, għax huwa xogħol jibes ħafna. Dażmin saru issa iktar jibes bir-regolamenti li jew. Imma da tkun ġo fejk, naħseb li jkollok il-bastimenti jew tarma jew żarma. Minkejja s-sejħa li tagħmlilhom qalbhom għal baħar miftuħ, dan ix-xogħol mhuwiex nieqes mis-saram. Waqt il-xogħol tagħna hawn ħafna drabi tieħu pjaċir fuq il-baħar. Għax beda tkun qed taqbad il-ħut tieħu pjaċir, imma affarijiet li huma ta' biża'. Waħda mill-għalli meta tkun qed mobbi bħalma qegħdin bħalissa titmu tarmi. Bħal għada jkun hemm imsemmin qabel riħ u tiddejjaq ukoll għax il-bastiment ikun mobbi. Qabel ħallejnih ikompli fuq xogħlu, Charlo kellu dawn l-aħħar kliem xi jgħidilna dwar l-istaġun ta' waħda mill-aktar ħut imfittxija. Nistennew li kien hemm bil-lampuki ħana nibdew ġew nitemgħu l-poplu Malti.